Fil-ktieb tiegħu, Joseph Ketkuti jsemmi numru ta' postijiet fejn fl-imoddi kienu jinġabru l-omosessuali. Postijiet fejn kienu jsiru shows minn irġiel libsin ta' nisa. U postijiet oħra fejn l-omosessuali kienu jmorru jfittxu omosessuali oħra stess. Imorru ma' Joseph Ketkuti fuħut minn dawn il-postijiet. Hawnhekk Balzonetta, il-Furjana. F'Balzonetta kien hawn bars li kienu magħrufin ħafna bħala postijiet fejn kienu jinġabru l-omosessuali. Kien hawn ukoll persuni li kienu jaħdmu ta' female impersonators. Shows minn irġiel Maltin li bsin ta' nisa kienu jsiru wkoll fi strada stretta il-Belt. U naturalment madwar dawn in-nies, madwar dawn l-irġiel li kienu jilbsu ta' mara, kibret komunità ta' omosessuali. Fost il-klijenti ta' dak iż-żmien bosta Baħrin Ingliżi. Il-Baħrin kienu jinżlu hawnhekk, jilqawhom kien ikun hawn diversi Maltin, pereżempju Maltin li kienu jippruvaw jikkonvertuhom, kienu jkun hemm ukoll ħafna omosessuali, fosthom dawk li kienu jaħdmu l-Balzonetta u Strada Stretta kienu jiġu hawn biex jagħtuhom informazzjoni dwar ix-shows li kienu jagħmlu. U kif ħafna jafu, mhux bot minn hawn kien hawn diversi bars li kienu jikkejterjaw għall-omosessuali. Ma' Joseph Ketkuti nżuru postijiet oħra, fejn fil-ktieb jingħad li kienu jinġabru l-omosessuali. Wieħed mill-postijiet ta' divertiment tal-Baħrin Ingliżi kien il-Vernon Club, fejn ikun hemm sfejn u anke kien hemm rapporti ta' rġiel jisnu ma' rġiel. Wara li kienu jispiċċaw, kienu jinżlu hawnhekk quddiem it-teatru, kienu jsibu xi post għal privatezza u naturalment kienu kollhom x'jaqsmu magħhom hemmhekk. Dr. Ketkuti jgħid li fl-imoddi, fil-Belt, kien hemm diversi postijiet fejn omosessuali kienu jiltaqgħu. Fl-aħħar tas-sittirijiet grupp ta' żgħażagħ kienu jinġabru fil-kantuniera ta' South Street u Strada Reali. Minn hemm kienu jinżlu South Street meta il-Belt kienet bħal speċi tibda biex torqod u kienu joħduha għal Sapper Street fejn kien hemm bar fejn kienu jpoġġu ħafna omosessuali. Fil-ktieb jissemmew diversi postijiet oħra fejn kienu għadhom jiltaqgħu l-omosessuali. U jissemmew ukoll persuni magħrufa li jingħad li ġieli kienu f'dawn il-postijiet.